Nof seklu ilu l-awtoritajiet ekklesjastiċi ħaddu deċiżjoni li ħallit sinjal sinifikanti fuq l-istorja ta' pajjiżna. Fitra datata 8 ta' April 1961, il-Kurja għażlet li timponi l-pena kanonika tal-interdett lill-membri tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista. Lori Sant kienu bil-kundanna tal-interdett sa mid-9 ta' April tal-1960 wara li saret kritika lill-Knisja fil-ġurnal The Struggle maħruġ miż-żgħażagħ tal-Partit Laburista. Ir-referendum dwar l-integration mal-Ingilterra u l-irvelliet ta' April 1958 kienu ġrajiet li permezz tagħhom beda jberraq fuq ir-relazzjonijiet bejn l-awtoritajiet tal-Kurja u l-Partit Laburista. L-interdett fisser li min kien taħt il-kundanna ma setax jirċievi s-sagramenti. Min kien ikkundannat la seta' jqerr la jitqarben u lanqas jiżżewweġ fil-Knisja, ma jirċevix id-berik tad-dar fil-għid u jiċċaħħad minn difna ekklesjastika. Il-konflitt politiku reliġjuż li ġie fit-tmiemu f'April tal-1969 ġab ħafna tensjoni u firdiet fil-komunità Maltija. Bħala parti mill-ftehim li baqa' magħruf bħala tal-Ġimgħa l-Kbira, il-Knisja kienet qalet li mhux se timponi dnub il-mejjed għat-aktar bħala ċensura f'elezzjonijiet ġenerali u f'deċiżjonijiet importanti li jrid jieħu l-poplu.